Il-lejla tajba ħbibti u tajba hija żgur għax id-dem Juventin il-finu alla fine u rajnija fil-ground u mill-ġdid. Il-ġlieda tkompli li qegħdin nikkonsolidaw it-tieni pożizzjoni, nserħu rasna minn post fiċ-Champions League malaj u l-pressjoni mhijiex fuqna imma fuq iċ-Champions tal-Inverno. Mhux tal-Inverno, tal-Inverno. Mela, ħaniġi għall-logħba per se. Il-logħba per se bl-iskor ta' 2-1 li joħġobni fil-Juventus kien li sabu ruħhom minn taħt. Tgħidu l-inti orrajt il-lejla, rid nara kif ħajreġixxu il-Juventus meta jsibu ruħhom minn taħt. Jekk hux bħalma kienu season ieħor li jkomplu jogħtsu fil-ħama jew nkella jaqfux il-pedala tar-rota u jaqilbu r-riżultat kif kien il-każ. Il-logħba kienet ħafna trikki fiha nnifisha għax wara r-riżultat ta' nhar il-ħamis ta' 6-1 psikoloġikament it-tim seta' jgħid huwa ħanirbħulhom żgur lil daw qegħdin fil-klassifika tal-kampjonat tas-Serje A imma kulħadd itik logħba għax anke tara il-pożizzjonijiet ta' isfel fil-klassifika tas-Serje A hemm bagar. Kulħadd jgħid differenza ta' punt. Il-klima fil-ground, is-sapport tas-Salernitana kien fenomenali. Jiena hija l-Stadju Arecchi huwa mill-isba' grounds li nfissaw tal-Italja. Li għandek il-sapport viċin il-ground. Ix-xita ma waqfitx, ġifieri l-klima m'għenitx, imma wara l-gow ta' Maġġorja fl-ewwel taqsima fejn Juventus daħlu fl-ewwel taqsima minn taħt, Allegri bis-sostituzzjoni tiegħu li daħħal il-Lilling Junior li kien hu li ġab il-gow tal-1-1 xut li damdam il-xibka u fil-minuti finali tal-ħin addizzjonali isser Dusan Vlahovic ma fallix daqqa ta' ras stupenda. Tiġat nara xi kummenti fuq il-penalti li ma taniex ħanitkellem tuni ftit ċans iktar tard. Kevin Sejsun il-bieraħ qalet polemika fuq il-lob tal-Inter, illum mhux ħatajt xejn fuq ta' Gatti, issa tuni ċans għadni nibda ħanitkellem u l-istess ħanejt il-ġajl vella. Tuni ċans ħaniġi għall-logħba per se. Fl-ewwel taqsima għalkemm il-Juventus iddominaw, fl-ebda ħin mares u lejn il-lasti. Fil-fatt l-attentati kienu xejn u kienu ħafna prevedibbli. U mhux bitni ġej l-affari, imma kif qed is-sostituzzjonijiet bidlu l-logħba. Hija ħasra li wara din il-logħba ħanispiċċaw b'ġiex plejers inqat. Għax Gatti u Rabbio se ħajkunu sospiżi għall-logħba li ġejja minħabba li qalgħu karta ta' oħra. Mela, il-Juventus mill-ġdid taw id-debut lil plejer Belġjan Nonge fit-tieni taqsima li wara li għamel id-debut fil-Koppa Italja u għamel id-debut illum. U meta niġi għal Paġelle u ħanitkellem fuq l-issues tal-VAR, ma m'hemmx problema li nitkellem fuqhom. X'eżni ftit li xejn se tagħmel fil-gow. Ġifieri kien gow kapolavur ta' Maġġore li fl-opinjoni tiegħi l-istess Maġġore kellu jew kien it-turning point ħalli ngħidlek li wara tkeċċija tiegħu il-logħba inqalbet apparti s-sostituzzjonijiet. Mela, id-difiża llum mhux li tant ġennitni ħas-soltu, forsi id-difiża tal-Juventus hija l-aktar esit li għandhom Juventus li talment hija
Bunker Gatti 5.5 xejn ma kien inċetiv għas-soltu apparti s-safra li qala. Meta daħal Rugani flok kull meta lab Rugani da season dejjem kien affidabbli. Bremer li rajtu nqas inċetiv mis-soltu 5.5, Danilo ħantih 6 imma fl-azzjoni speċjalment kien hemm azzjonijiet minnhom issa jew l-età jew forsi l-forma llum kulħadd tiġi ġurnata ħażina ma rajtux xi waw ma xorta Nazzar Danejt li kien l-aħjar defensur mit-tlieta ta' wara 6. Weja 6 il-ħamis kien aħjar millum. Stennejt xi ħaġa iktar sostitwit minnhom il-Belġjan fl-aħħar 9 minuti. Mekkeni ma nitbaqat infaħru 6.5 il-motur. Hans Nicolas Caviglia, il-grandi ex della partita, 6, mhux Locatelli, nafu, però qed admiru tajjeb. Sostitwit minn Milik, li Milik naħseb Nazzar Danejt li fl-opinjoni tiegħi li huwa naqgħad diżappunt, forsi tgħid li għax ħares li bħala attakkant u ma jiskurjax, 5.5 tgħidu li mhux tal-cross li minnu Eling Junior sammar il-ballon fix-xibka, ngħidilkom iva. Imma il-punt hu li xogħlu li jiskurja mhux qed jagħmlu. Rabiot 6, Kostic Rabiot ġifieri li kien letteralment il-motur. Kostic jiena fl-opinjoni tiegħi wara hija logħba oħra mhix dik medjokri u 5 sostitwit minn Eling Junior li kienu bidel logħba ta' 7. Fuq Eling Junior hemm ħafna jdud bħalissa illi huma jċeġġedet il-kuntratt mal-Juventus, Brighton irridu, Juventus poġġew prezz 25 miljun fuq rasu ma jridx imur hemm ħafna xejn. Vlahovic tkun ħantih 6, però dak il-gow ħantih 7. Issa, Yildiz beda tajjeb kien l-aħjar player fl-ewwel taqsim għal fl-opinjoni tiegħi Juventus iddiżappuntaw b'hekk 6 u ma mbagħad jistum mal-ħin. Piretti fil-ħin li għamel fil-ground taqqat ħafna d-difiża mal-attakk, 6 oħra. Allegri 6.5 għal-mod kifu għalek il-logħba. Issa, qed nara aktar kummenti. Għejdilna xi ħaġa fuq Gatti għal Kertrapa u jiena ħanwiġbu lura għejdilna xi ħaġa fuq il-penalti ta' Yildiz wara 10 minuti. Jiena mhux ħanoqgħod nomoda. Jiena fil-logħba tal-Juventus mal-Bologna, fl-opinjoni tiegħi il-Bologna kien ħaqhom penalti u ma tajolhomx. Però f'diversi logħbiet oħra sawtuna u ngħid u ngħidhom il-logħbiet li mkienu mal-Verona, mal-Genova u saħansitra mill-ġdid illum. Jiġifieri llum jekk qed tgħidu għal Gatti sewwa naħseb għal ġiex azzjonijiet kontra waħda xorta mhux ħażin. Jiena il-punt tiegħi jiġi hawn. Jiena llum il-ġurnata qed insaqsi x'inhuwa verament l-użu tal-VAR. Eżempju nistax għad tifhemni li il-VAR għalfejn ħin minnhom ma intervjenitx tgħiduli corner kien għax ħabat ma saq il-plejer tas-Salernitana l-aħħar. Imma allura hemmhekk ma tistax tintervjeni il-VAR jiena għalija iktar ma jmur din hija għodda bażwija. Jiena bla kantuniera ħan nitkellem, jiena nemmen u fermament nemmen li l-Inter għandhom l-aqwa tim ġol Italja. U għandhom bżonn l-ebda ajutini. U nistieden il-daw kollha l-interesti li għedin għal-gawl fuq tisemmu l-Gatti u l-Gatti. Li kieku kienet teżisti din it-teknoloġija lura fil-bidu ta' snin 2000 meta nħolqot il-Calciopoli li kontu tantajru l-ajutini lejn il-Juventus. Tawa, il-Juventus dak iż-żmien ma kellhom bżonn ajutini għax neqpa' ngħid li kellhom l-aqwa tim li qatt kellhom. Jiġifieri jiena fl-opinjoni tiegħi il-VAR hija falliment u ħaniqafaw fuq din il-logħba. Li rrid ngħid qabel intemm il-logħba ġiex affarijiet
Waħda Zeman lejn Zeman mhix dejt illum baqa' ma' wiċċek. Għax fis-Serja C minkejja l-paroli fil-vojt li qed irbaħnilek minn tim li jinsab il-klassifika. 4-3 mur u gawdihom dawk li 4 li kif kien għamlilna sieħbek tottijek. U barra minn hekk nissimpatizza mal-ħabib tiegħi Karl Parnis li t-tim tan-nisa tal-Juventus għeleb l-Champions Taljani Roma bl-iskor ta' 2-1 biex bekk Juventus rebħu il-Super Cup. Mi dispjaċe, pekkato. Mela, li jmiss mal-Frosinone nhar il-ħamis, Koppa Talja, u mbagħad it-tlieta ta' wara ma' Sassuolo li ironikament 3 xhur u nofs ilu kienu tawna dik it-telfa. Jiena se ntemmaw finu alla fine u saħħiet ħbieb. U issa kollox fidejn Joseph Magri għall-logħba ta' Milan kontra Empoli wara il-pawza ta' reklami. Il-lejt tajb il-kulħadd. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, xi okkażjoni, jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd. Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla basta ta' pizza, pasta, kils u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21-800-997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Game Breaker ser jibda l-2024 bil-kbir. Tiftakruhom il-magni tal-logħob li konna nsibu f'kull bar jew ristorant matul is-snin 80 u 90. U xi tgħiduli jekk insemmilkom il-logħba Time Crisis. Ekku ħbib tagħna. Game Breaker se jibda s-sena l-ġdida billi jħodna lura fi żmien u jdaħħalna fl-avventuri tal-aġent internazzjonali Richard Miller permezz tal-magna tal-logħob li għandu disponibbli fil-ħanut ta' Birkirkara fejn il-klijenti tagħna jistgħu jilagħbu din il-logħba b'xejn. Mela allura x'qed tistennew ħbib tagħna? Ejjew sal-ħanut ta' Game Breaker, ġeddu l-memorji ta' żulidkom permezz tal-magna tal-logħob ta' Time Crisis. Jirnexxilkom tgħinu lil Miller jikkompleta l-missjoni tiegħu. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox, Segwaċi tal-għamma sportiva il-lejl tajjeb u jittama li kelkom ġimgħa bil-laqwa u nispera li l-ewwel ġimgħa tas-sena marret tajjeb. Għalina l-milanisti mill-lat sportiv jistgħu jidhru minn ġiex logħbiet ġiex rebħiet fuq kompetizzjonijiet ferm differenti waqt il-Koppa Talja u rebħa talba ta' tlieta b'xejn illum f'Empoli ġewwa Firenze fejn wara rebħa u logħba eċċellenti mod tat-tim ta' Milan kompla saħħaħna it-tielet post wara iż-żelbiet ta' Bologna u Fiorentina. Dan ifisser li issa din 7 punti taħt Juventus u 9 punti taħt Inter għalkemm suppost jekk il-VAR taħdem għal kulħadd suppost din 7 punti wara l-pasta data
li ġrat il-bieraħ fejn Bastoni ta' minkeb minn Balud il-plejer tal-Valona li dik suppost ir-riżultat karta ħamra. Però x-xorti daħqet il-flettim ta' Inter. Fuq il-logħba tal-lum hemm kollu xejn bila u tlieta, logħba li bażikament it-tim ta' Milan ħal kontroll mill-ewwel ftit ħin mill-ewwel minuti tal-partita fejn stajna ftaħna l-iskor wara biss 9 minuti fejn ix-xut tal-Rowdies Raiders għadda ftit il-barra bix-xibka. U ftit tablut wara ġirja tajba u assist ta' Rafael Leao li ta' pastajjeb lejn l-akkwistu l-plejer ta' Chelsea Loftus-Cheek illi sab ix-xibka u ma żbaljax. Ġifieri hemmhekk ukoll rajna il-flop ta' dan il-plejer li jiena onestament qatt ma kont kontra li għandu jibgħat mal-Milan u jekk tul il-partita kellu ċans ukoll jagħmilhom tnejn. L-unika ħaġa disappuntanti li ħanejt hija li Rafael Leao wara li għamel l-assist lejn Loftus-Cheek u mbagħad Rafael Leao ma kienx iktar fil-partita b'Petra bix-xaqata fejn kellu ċans jiftaħ l-iskor, però naħseb għadu mhuwiex il-Rafael Leao illi huwa inħallas dawk il-flus kollha biex jagħti ġifieri mhux biex taqgħu fil-qasir biex nifhem mhux jagħti l-performance mistennija jiena għandna illi għandu jkun hemmhekk qed jagħti ħin lit-tim tiegħu 90 minuta mhux l-ewwel kwarta u jieqaf. Però importanti li ġew it-tliet punti. Imbagħad kompletament qabbu l-iskor meta kien hemm handball ta' penalti ċar li Olivier Giroud ma żbaljax onestament kieku jiena kont fi ħseb ma kienu kont naħseb hekk inħallix l-Olivier Giroud jagħti l-penalti wara l-penalti fażu li tagħmel Borussia Dortmund. Imma però din id-darba naħseb patta dak li kien għamel u l-blokka l-iskor. Tħana mistrott b'xejn. Kif bdiet it-tieni taqsima l-ewwel kwarta Empoli kienu perikolużi ħafna. Empoli lagħbu biss Matteo Hernandez u Mike Maignan. U jiena li Matteo Hernandez hemmhekk juri kemm hu plejer kbir, hemmhekk juri kemm hu plejer tal-qalb li minkejja li mhux qed jilgħab il-pożizzjoni tiegħu qiegħed jagħmel li jista' u jiena naħseb iżżejjed milli jista' għaliex qiegħed ikompli jiddefendi sħabu u l-arba tal-Milan u wkoll bil-ġiri tiegħu. U mbagħad jidher li wara s-7 minuta mhux ħanejt li Empoli tagħmilha, però kienet nota ta' 50-50 bejn kien hemm ċans fejn Empoli kellha wieġeb minn wieħed però wkoll xi bdejt Robbie għandu ċertu ċansis ftakar fil-lot ta' Napoli u l-eċċellent l-ħajja ġeġi l-istess, però l-Gazzatella ma kienx bil-dan. U mbagħad l-aħħar minut ftit ta' minuti ġirja tajba tal-Amerikan tisċampu li siex pass tajjeb lejn ċaħat tal-wara li prova vera plejers li għamil deputi tiegħu minux sab ix-xibka għat-tieni darba ġib wara l-gol kontra Cagliari skurja t-tielet gol illum. Hemmhekk tara kemm huwa l-futur sabiħ għal dawn iż-żgħażagħ li jkun għandha r-riżort tan-numru 5 u xejn ta' Milan dat eżatt li huwa wkoll minn Primavera. U Florenzi inbidel f'kmieni fil-partita nispera li mhux jinġeri gravi ħafna, però ma naħsibx li kienet hekk. Ftit punti sar mill-logħba tal-lum hemm min il-plejers kollha labu l-logħba tajjeb u ovvjament ma Rafael Leao mhux qed jilgħab ħażin għax li ġib id-daħħa tiegħu, però kif bdiet nibqgħet hemm bżonn li jagħmel iktar. Iva mhuwiex dak Rafael Leao li bieħed baħna l-lig u mhux Rafael Leao illi beda fil-bidu tal-istatut qed nistenna ħafna iktar minn għandu. Naħseb kif qed jibdu affarijiet wara l-logħba kbira jagħmel Jovic ma Cagliari llum jilgħab kollha ġuru u naħseb bif magħha għaliex l-erba ħana aftraċċjaw avversarju ferm b'saħħtu l-Atalanta li kulħadd jaf li għandu l-coach ma tantx inizzel mal-Milan inizzel Milan ġifieri l-biba bil-Papioli illa ma bidel xejn fl-attakk. Florenzi li nsejpeġi replejsat minn Jimenez li għamel la tajjeb li huwa plejer li nispera illi id-diriġenza ta' Milan tilħaf tajjeb id-diriġenza ta' Real Madrid biex Jimenez jibqa' ma' Milan għax naħseb huwa plejer illi fl-Italja għandu futur. Ħaġa waħda illi naħseb jekk ikolli nsib ix-xara fl-aġina ta'
tal-left streak hija illi xi kultant ma jqassawx tal-ewwel, jiġifieri jagħmel logħba tajba tinżamm il-kappell sab ix-xib kap saħtu jekk inkollok issibu naqra kien farka xi kultant naħseb jipprova jagħmel iktar milli mhux iktar milli flaħ jagħmel l-impossibbli li ma tistax inti biex tagħmel bejjer ma diffiċli. Jiġifieri naħseb irid jagħmel dik il-komunikazzjoni aktar ma sħabu u wkoll irritorna Yunus Musa fil-ground li daħal fl-aħħar 20 minuta u kien tajjeb u nemmen illi għandu jibda'u. Yasin Adli jidher li l-aploda sieħa laqab tajjeb irrifiera ara l-logħba sew għalkemm nemmen li ma jistax iżomm il-possess tal-ballun iżjed irid iktar jilgħab lejn sħabu. Jiena naħseb illum dak kien kollox minn naħa tiegħi għax kellna nżommuha fil-qosor, skużani, tkellimna fil-qosor. Jiena l-lejla kont l-aħħar intervent nirringrazzjaw l-isponsors tagħna, il-Barber, dal-Catalan, Game Breaker u kien jitlib Malta. Għada nistednukom terġgħu tkunu magħna bil-kollegi tagħna kemm kemm il-ġejjin nixtieq li ħajġu skufru. Arsenal u Liverpool u dak il-kollega tagħna Karl Pallis li se jitkellem dwar il-partit ħatibda ieħor dik bejn Roma u Atalanta. Tajjeb illi ngħidu li bħallum ġimgħa u Karl Pallis li però bħallum ġimgħa nkunu afdal tibet wara l-partita Milan Roma. Ġifieri nispera li l-lejla Roma iġibu 3 punti ħalli magħna jista' jkun betuna li sa x'tafnir ma tantx huwa ukoll jinżel ġifieri tinġi għadha ħajra kont qed esperdu kontra ma jiġux Cortus li ma tantx għandhom il-Milan mhux li m'għandhomx il-Milan fil-qalb. Jibgħu grazzja mat-tim ta' Milan. Dak kien kollox minn naħa tiegħi nsemmilkom il-lejl tajjeb nawgħalkom ġimgħa mill-aqwa nerġa' nkunkom nhar il-ħamis għall-partita Milan Atalanta. Grazzi ħafna u l-lejl tajjeb.